Il-Partit Laburista ikkummissjona lill-artist magħruf Pier Portelli biex joħloq tifkira esklusiva għall-40 anniversarju minn Jum il-Ħelsien. Ix-xogħol artistiku ta' Portelli se jinbih f'numru limitat ħafna, tant li se jkun hemm biss 250 tifkira innumerata li se jsiru u jitpoġġew fis-suq. It-tifkira imagħmula mill-materjal kulir il-ħġieġ u deb u x-xogħol fuqha sar f'Għawdex u fil-Ġermanja. Tkellimna mal-artist Pier Portelli dwar il-ħsieb tiegħu wara t-tifkira li ħoloq u fisser kif urrid iżewwaq li mgħoddi mal-preżent u l-ġejjieni. Bħal-artist kontemporanju, rrid nesplora l-importanza ta' dan l-avveniment kemm għal dawk li jgħixu dan iż-żmien importanti fl-istorja ta' pajjiżna, kif ukoll dawk iż-żgħażagħ li qatt iridu jmexxu l-pajjiżna aktar il quddiem. Allura dan ix-xogħol ma jservix biss bħala memorja, imma jibqa' sinifikattiv f'kuntest ta' dawk iż-żminijiet, il-kontinwità. Insista li dan ix-xogħol artistiku ma jservix biss bħala memorja, imma jibqa' sinifikattiv f'kuntest ta' dawn iż-żminijiet b'nisġa mal-ġejjieni. Fuq kollox huwa riflessjoni fuq l-aspirazzjoni ta' nazzjon. Il-kunċett huwa mnebbaħ mill-ewwel vers tat-tielet stanza tal-poeżija li kien kiteb il-poeta Carmenu Vassallo lil Malta f'Jum il-Ħelsien, speċifikament għal dan l-avveniment storiku. Ifraħ jum ġdid Malta sebaħ għalik. F'kuntest ta' jum ġdid, ħsibt li r-rappreżentazzjoni ta' raġġ tax-xemx ikun il-bażi ta' dan il-kunċett. Ridt li nibni il-ħsieb kontemporanju fl-estetika tax-xogħol, mit-trasparenza ta' materjal sal-ħidma artiġjanali tal-labra raġġ tad-deb. Spjega li din hija ħidma sinifikattiva għax tirrappreżenta lil dawk kollha li ħadmu bi sħiħ 40 sena ilu, imma wkoll tirrappreżenta lil dawk li għadhom jaħdmu mhux sal-lum biss, imma wkoll b'viżjoni għal ġejjieni. Viżwalment huwa konċett poetiku. Allura nistgħu naqraw dan ix-xogħol bħala poeżija. L-applikazzjonijiet biex wieħed jakkwista din it-tifkira li qed tinbih bi prezz ta' 300 euro issa huma miftuħa miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u wieħed jista' jmur iħalli depożitu u jassigura li jikseb waħda minnhom fil-ħinijiet tal-uffiċċju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.